Nilqakom għat 23 program podcast. Sarattan sama qed ngħid 23 wieħed mill-mistednin Jesmond Zaraf għal diġà 23 u ba' iżjed u darwaqt jgħidu spiċċallik. Illum darba minnhom Jesmond kon ġibt il-minarija l-Winston warajk, ftit warajk. U l-Winston jinetlu l-lum ġibna l-ewwel coach u kitbu li xi 6. Mara Jesmond mhux coach, Winston coach, Jesmond mhux coach. Issa jiena għax il-Winston ġibtu bħala coach. U lilek ġibtek bħala administrator tal-MPL. Imma xorta coach tibqa' manni, jisa minn hobbok coach, jaħadwa bi kbira. Għal-ħawli, kitbuli, ma nżomm issa li ngħidha tirek fiċ-ċek. Ullum għanna zewġ coaches, għandi Jacques Sherry, li huwa l-coach ta' Tarxin Rainbows, u Jesmond li hu coach. Imma xieħ, ix-xieħi, no dak iż-żagħżugħ. Coach, imma mhux qed jaħdem ta' coach. Bħalissa. Anzi, qed jgħin l-MPL huwa parti mill-administration tal-MPL tal-Malta Premier League, mu kif qed jorganizzaw. U llum il-Jesmond ġibnieh minħabba l-fatt li qed nisimgħu fit-triq u kollum kien anke tmuri ground. Tger fixem u filli jilagħbu filgħodu u filli jilagħbu fl-għaxija u filli hemm tal-under 16 xejn u filli hekk u filli għandna l-var u filli m'għandniex var. Torta Jesmond allura buż. Ħajdilna naqa' Jesmond x'inhi l-istorja. Anzi kien Jesmond il-bieraħ waqt li qed nara l-logħba bejn Floriana u Belt, għalli ġon hemm bżonn iwasslu il-messaġġ lill-poplu, għaliex il-poplu qed jara id-gerfix. Meta jara affarijiet ma jaqblux ma jfissirx li hemm id-gerfix, immu jibdejt imma hu id-gerfix. Ma nistgħux naqbdu art, in-nies jibdew jgħidu. Allura ħaniedu eżatt għaliex u x'ġara. U ħdejja wkoll għandi Jacques Sherry li Jacques żgur li mhuwiex l-iktar coach kuntent bħalissa s'issa minħabba riżultati qegħdin fejn qegħdin. Għalkemm kollox jista' jiġri għax 3 punti qegħdin 0 points. Però 3 punti ma jġibhom. Malajr, ma jiġu. U dawk li qegħdin 3 tiġi daqshom. John il-Ġak u ħabib tiegħi dejjem ngħidlu Ġaki. L-importanti mhux kif tibda, kif tispiċċa. Għax tal-aħħar jibqgħu jiftakru. Dik vera. Mhux tal-bidu. Dik vera. Ġifieri Ġak għandu l-kapaċitajiet kollha li jista' jirkupra mill-iktar fis possibbli. M'għandix dubju, m'għandix dubju. Pereżempju jien naħseb ħanejdu hekk. Min minkom minna 3, jien ngħidu minna 3. Ħolhom li sa 3 ġimgħat, 4 ġimgħat ilu il-gżira kienu se jkunu fuq quddiem. Min ħolhomha. Ma kienu qed jiġġieldu għall-aħħar postijiet. John, imma il-futbol huwa hekk, għaliex il-futbol huwa episodji. Meta inti il-futbol jiġi episodji kif bdejna nitkellmu jiena u Ġak. L-iktar li kuntent bħalissa Ġak beda jgħidli li tant kemm qed jilagħbu tajjeb għalkemm u rajthom jien ukoll, tant kemm it-tim riforma differenti u vera ma ġewx riżultati. Sissa. Però once la ma ġewx ir-riżultati tiqpa' temmen li llum jew għada r-riżultati se jiġu l-ar meta qed titlef il-logħbiet u mhux qed jiġu l-riżultati u l-prestazzjonijiet. Ovvjament kif għalli Ġak ukoll kien hemm ġurnata ħażina li kull tim irid jgħaddi minnha u kellhom daqsxejn ta' disfatta, però il-kampjonat kif inhu bekk huwa sabiħ. U jiena dejjem ngħid fuq il-kampjonat. M'għandna xejn l-MPL xi ħaġa mistħija li l-Ħamrun kienu l-iktar tim li kienu kontra l-kampjonat. Għax tkellmuha pubblikament. Però jekk insaqsi lilkom it-tnejn illum, minnu l-iktar tim li gawda mill-kampjonat? Ħamrun. Għalhekk il-Ġak jiena qed inqawwilu qalbu Li kien minnhom daw.
La seħ. Għas jilabu kienu fiha. Il-ħamrun kienu qed jiffajtjaw biex ma jiġux mal-ewwel sitta. Kienu ftit Għas minuti il-belt l-bot, ma kienu favur tagħha ta' Mhux hekk laqas il-belt u għalkemm il-belt ma kunux favur tagħha. Il-belt dal-każ kważi ġew relegati. Il-belt ġew relegati. Ġifieri ħadd ma kien joħlom li l-belt se jiġu relegati għalkemm li nemmen jiena qatt moġbitni li l-belt jiġu relegati, però mill-ħażin tieħu tajjeb ukoll. Imma jien li nixtieq ngħid ukoll u qed nieħu pjaċir li hawn ġakki għaliex hawn coach preżenti u jiena qed nagħmel dejjem efforts fl-MPL biex nintaqgħu iktar mal-coaches, ħanisimgħu x'iridu l-coaches. Għandna meeting ma' supporters clubs biex nisimgħu is-supporters club biex aħna noħdu idejat fej nistgħu nirranġaw u ntejbu mhux il-livell tal-futbol imma kollox. L-MPL hija il-clubs. Alan iċ-chairman u Joseph dejjem jgħidu aħna l-MPL mhux jiena jew Alan jew intom, aħna il-clubs. U l-MPL uritu daw f'ċertu fondi li tipprova tgħin il-clubs. Għaż-żgħar huma tajbin ħafna. Għall-kbar isibu l-għajnuna. Però bħalissa hawn problema. L-unika soluzzjoni ta' dal-kampjonat, il-problema vera hija il-grounds. Naqblu ġa. Il-għaliex hawn iktar lobiet, il-clubs, il-coaches irridu jkunu preparati iktar, għaġġili daw jilabu 3 lobiet f'għaxartijiem, għandna l-problemi tal-grounds, kellna l-problemi ta' taqali, li ta' taqali nistgħu ngħidu huwa is-sisin tal-Premier League, il għaliex kulħadd jaf aħna tħosser ma tkunx hemm. aħna nifirħu bil-livell tal-ground ta' taqali. Fil-li sissa ġez, aħna ma kellniex logħba tal-lig waħda taqali. Tari. F'taqali għat ma kenniex logħba tal-lik li kellna ta' Jubilee Cup. Ġuri sissa aħna għat ma Tara? kenniex logħba. U din hija, u din John, u din hija l-problemi ankaw nuħu pjaċir meta nara nisek għax jagħtu l-opinjonijiet tagħhom u aħna nisimgħu. Dik l-idea ta' dan il-podcast. Eżatt, però Da jiena mhux podcast bħal programmi oħrajn li tiġi mistieden bħalma kelli ta' ġifieri għamilt karriera fihom. Titkellem 5 minutes inti, iwieġbek 5 minuti ieħor, u mbagħad iridu nagħtu l-gows, u mbagħad iridu nagħtu slow-mo. jiena Le, da qiegħed hawn għandek sigħa titkellem kemm trid. U ħalli twasslu propja u jiena dak li n-nies iridu jisimgħu. jiena bekk għatlek il-bieraħ lilek, għatlek John. Il-programm huwa tagħna. U aħna rridu waslu l-messaġġ tagħna x'nistgħu nirranġaw fuqu. U jiena dejjem għatlu. In-nies iridu jisimgħu il-problemi, in-nies iridu jkunu jafu se jsibu soluzzjonijiet. Il-coach fil-lum kien se jelab il-ħamis fis-sitta. Fil-jumej wara ħela fid-disa ta' billej ġo ground ieħor. Naqblu? U jiena bekk irid infemm Biex ta' xaqa kellna 3 xhur 4 ta' Maltem indemonjat dis-sena. Eżatt. Qas niftakru qatin kważi. Vera, vera. Issa ġak, inti bħala coach. U jiena qiegħed jiġifieri mal-MPL u l-Bużu huwa bniedem parti minna. X'qed idejqek? X'taħseb irid isir? Ara, ġess, inti ħati fimni u naħseb illi ħana d-debja daċi, pero naħseb huwa ta' xi ħaġa ta' esid kbira għall-MPL li hemm persuna bħal Jasmine b'dak li rebaħ, b'dak li wettaq l-esperjenza tiegħu li jifhem mhux biss ovvjament il-parti tal-klabs u tal-amministrazzjoni, ma jifhem anke l-coaches. U nżalu l-kappell għax ovvjament jista' jkun jista' jagħti ħafna u ħafna lill-klabs Maltin ukoll. Li tejjaqni ġess huwa meta ma jkunx hemm sa ċertu punt level playing field. Il-fatt li tkun forsi jgħat ma' tim żgħir li ma tkunx jgħat meqjus ta' kemm jgħat ma' timijiet ikbar waħda. Dik li kbar weġa li pereżempju waħda minnhom semmejna forsi għalfejn qatt ma ġiet li nilagħbu fil-National Stadium aħna. Naħseb li kulħadd, kull plejer ikun Xewqa tiegħu li jilgħab. xewqa tiegħu. Waħda mill-affarijiet, pereżempju, Tal-barranin kollhom aħna isiffuh. kellna nilagħbu
labna il-ħadd, loba kontra Marsa Xlok, perdax ta' fil-ħodu, kellna nerġgħu nilabu midweek trophy game kontra l-Belt. Umbat kien jerġa' jmissna nilabu s-sibt kontra Gżira. Tajdli mhux anka l-oħrajn? Le, dik hija l-problema. Għax l-avversarji tagħna il-Gżira ma kinux labu midweek għax il-logħba tagħhom kontra Birkirkara kienet ħasret. U għaliex kienet ħasret? Fuq di tal-lasti. Fuq tal-lasti. Ejju, fuq tal-lasti. Imma mhux ħasret fuq il-logħba tal-lig tħasret. Mbagħad ħasret aħna minna talba li il-logħba tagħna ovvjament ta' trofi tiċċaqlaq, però ma ġiex mill-qwa. Però biex nikorroġu ta' trofi għamiltu talba l-MFA. Eżattament, yes. Kont sanejlek l-MPL li ma jikmandaw dik fija jew l-MFA. L-MFA trofi. Jawa ta' trofi ta' l-MFA. Allora aħna spiċċajna, ovvjament, qed nilabu 3 lobiet f'6 3 lobiet f'6 mhix ċajta. Apparti minn hekk, dalabna s-sibt, it-tlieta kellna reġgħu boħra kontra Birkirkara. Ġifieri meta ngħidu vera, kellna prestazzjoni tajbin ħafna ġifieri aħna bdejna. Il-fatt konna se nirrekordjaw il-programm u kellna nħassruh. Eżattament. Aħna bdejna t-tieni fażi tal-kampjonat kontra t-tim tal-Belt, kontra Ħamrun, li nafu l-qawwa tagħhom. Tinsix tim li aħna biddinnieh kompletament. Ġifieri f'Jannar aħna biddinna kważi 14 plejer. 14. Biddinni kompletament. U ħartu 13 ħejtu 12. Il-nexxina, il-nġerjom verament malaj. Kif il-nexxilek tagħmilha jien ma nafx. ħafna xogħol, ġifieri kellna barranin, jista' jgħidlek ġasmu kellna barranin li kienu ilhom hemmhekk bażikament 3 training sessions. Għax anka li kellek iċ-ċans tgħidilhom tiftiem magħhom li jitilqu qabel il-waqt. U kon ma kienx faċli. Ovvjament, Jew tiftiem magħhom. aħna fil-perjodu tal-vakanzi tal-miliet, flok qattajnieh mal-familja u ngawdu l-familja u shopping, qattajnieh, naraw l-ewwel xogħol, naraw kif il-minħanne u l-minħan ġibu, ġifieri literalment u kenna ħin u għek anka nirringrazzja il-dirigenza wkoll tal-klabb, kenna ħin nieħdu nifsa onestament, ġifieri il-vakanzi tal-miliet ma gawdejna assolutament xejn għax kienet ħidma totali. Ħidma totali. Irnexxinna nġibu ġiet il-logħba kontra l-Ħamrun, kienet l-ewwel logħba ngħidlek ġifieri kellna prestazzjoni mill-aqwa, ġifieri naħseb li kull mirra anka min-naħa tal-Ħamrun ukoll qalu tlifna 2-1, ġifieri u vera kienet prestazzjoni tajba. Ġifieri l-irnexxinna namalgamaw kienet diġà da meta ġiet imbagħad, meta jkollok logħba kontra l-Ħamrun, u mbagħad reġgħandek logħba kontra Marsa Xlok, u mbagħad reġgħandek it-trofi kontra il-Belt, qed tissemmi daw top team, u mbagħad għandek eżatt it-trofi ta' kontra il-Belt, u mbagħad għandek il-Gżira. Meta bdejna nagħmlu l-analiżi Ġesmond wara l-logħba ta' trofi kontra il-Belt. Ġiet il-logħba ta' u nagħmlu l-analiżi ta' Gżira. Daw il-players, meta għadnilhom daw isaqsu, għax aħna għadnilhom di x'ismu, issa ħanamlu ovvjament mbagħad għandna l-analiżi 2 days wara għall-logħba kontra Birkirkara. Taw ħasbu li qed niċċajta. Taw qalu ħanerġgħu nilagħbu tlieta u bdew jitqu. Qalu ma jistax ikun, qalu mela qedtilhom ħanerġgħu nilagħbu sot il-ġok ta' psikoloġikament l-effett ta' daw ħafna logħbiet huwa kbir ħafna fuq il-plejers, ġifieri fiżikament u psikoloġikament. Però anke aħna Ġesmond jista' jgħidlek biex tipprepara inti filli qed tipprepara il-logħba ta' trofi kontra li għadek biddel tim sħiħ ukoll. Għadek biddel tim. Ma ħanajdlek ġakina nafu sew, mhux għax. Ma xorta skantajt nirrid tinkellmek fuq għadi. Hija però ħanajdlek xi ġifieri. Kienet imma l-idea li Ħanajdlek tibdel jiena xi tkun. għax ħadd ma bidaqskom. John, ħanajdlek xi tkun. Inti iżekut coach mhux bil-fors it-training, mhux biżejjed it-tattika, il għaliex jiena kont plejer, ġifieri jiena kont nagħmel ħabta meta l-coach kien jagħmel li le jiena ikbar minn ġak, għadu żgħar meta tagħmlu xi ġak. Ġieli fil-lecture jiena kont norqod. Imma mbagħad turik il-kapaċità ta' bniedem bħal ġak meta
ikollok prinċipju karattru li inti tkun mal-plejers dak li jagħmlu ħalik. Illa li jidħol ċertu rispett. Ejja ma noqgħodux immorru issa fil-kantunieri. Tafu li hawn ċertu plejers aqas jitħallsu fil-Premier. Nafuha di. Għadhom għax issa qed jgħidu ħadd qed jitħallas. Kull min jiġi hawn jgħid li kulħadd qed jitħallas. Għalhekk il-problema tal-futbol hija problema kontattajji. Fi għadu dal-gider. Jekk ġak jiqpa jgħid li Kull min jiġi ħalsuha ħalsuha ma ħalsuha. Imma jekk ġak jiqpa jgħid li hu sinjur. Mhux se jsib għajnuna. Hekk inti ħatajt xi darba li naqgħod imbagħti biex inħallas il-plejers. Tista' ssib għajnuna. Issa, daw it-tip ta' nies bħal ġak, għaw ċertu plejers li forsi jkunu xarej, il-bot, jien meta kont is-sitwazzjoni kont ngħidilhom jekk ma tudix tiġu titrenjaw, jien ma nistax nikmandakom. Però mbagħad żgur it-tip ta' plejers ta' ħattaxin kif qed jgħid Ġan, daw imorru ħabba l-coach. Għax il-coach ikollhom rispett lejh, għax il-coach dejjem kien hemm malihom, allura mhux faċli tibda tnax il-plejer u inti brilla mill-lemba, mela mhux it-training. Inti ma tistax tallem training fit-12 il-plejer f'ġimgħa. Mela x'inhi? Il-prinċipju, l-onestà, il-ħbiberija, ir-rispett. Ma dawn minnhom barranin. Ma tagħmilx differenza. ċertu barranin li rispettaw taf xejdulek u ġak għandu żgur minnhom. Yes, daddy. Thank you, daddy. Ara ħanajdlek ġak, jiena sew meta kont għadni fl-aqwa tiegħi fil-futbol u niftakrek. Però anka wara da snin kollha, anka meta raġaw ġew kelmuni biex inkun parti narġa' minn hawn u nitkellem ma' ġurnalisti nkunu xi parti x'imkien, sal-lum u din naħlifa. Naħlifa fuq liedi. Kulħadd jgħidlek. Anka, għadha minn sa jkollok Jacques, kemm hu orrajt, kemm hu bniedem, da mhux il-press qed ngħidlek issa, ġurnalisti, in-nies li jħobbu l-futbol, kumitati oħra. Jiġifieri għandek xi ħaġa li anke l-ġurnalisti jħobbuk. Il-ġurnalisti ma jħobbux iġibuk qudiemhom biex jaqlawlek. Qed tifhimni anzi naħseb jisbawk ftit. Qed tifhimni? Hija karattru. Però kemm kien faċli li tibdel daqshekk plejers. U min kien faktotum? Sur Kassar, il-President? Ismani, Ġon, fis-sitwazzjoni. U għaliex bdel daqshekk? Fis-sitwazzjoni li konna fija. Kellek għażla. Jew teqpa' kif int, konna din l-aħħar post. Jew tibqa' riskju. Eżattament. Ġifieri da ma kellekx bejt ma tajtx konti għad mid-tejbil jiena meta kont għamilt season ma tlifniex logħba f'Jannar. Ma biddilx plejers. Ġovja tkun ser tajjeb, teqpa' bl-iskwadra li jkollok. Però jekk inti tkun ser ħażin, xi tagħmel? Cosmetic changes. Inti fil-bidu kien tajjeb. Le, l-ewwel aħna fil-bidu bdejna l-ewwel logħba labna kontra l-Ħamrun, konna ġejna draw, konna rbaħna lil-Naxxar, konna ġejna draw ma' Ħażabbar, però mbagħad minn hemmhekk il-performances ma baqgħux. U ovvjament meta inti jkollok nukleju ibbażat fuq players barranin, ġisma tajjeb fimni. Il-problema hija jew ovvjament il-coaches bejn jkunu onesti, ġifieri l-ewwel li mill-ewwel nassum ir-responsabilità isma' għattilhom jekk jien taħsbu li jiena l-problema jiena minn wara bta' ġifieri jiena mhix maħbut ma' siġġu whatever, għalkemm għandi fiduċja assoluta f'dak li jkun qed nagħmel u l-istinka u dedikazzjoni, però fl-aħħar mill-aħħar jew ovvjament tbiddel il-players. U għawek nirringrazzja ħafna dirigenza li għallu li isma' naħna nafu x-xogħol li qed tagħmel u dedikazzjoni professjonali tal provat mexxi bija għalu u nemnu illi ma tax tista' tagħmel wisq iktar milli dak li qed tagħmel. Allura x'kellna nagħmlu? Kellna nbidlu ovvjament in-nukliju tal-plejers il-barranin illi ma kinux qegħdin irrendu, aħna nġibu plejer barrani biex jagħmel id-differenza. Għax nkunu nagħmlu plejers Maltin biss. Aħna nippretendu illi plejer Malti, plejer barrani għandu l-privileġġ illi qed jgħix ħajja professjonali fis-sens illi dak kull ma jagħmel jilgħab il-futbol, il-performances tiegħu irid ikunu għall-altezza, irid ikun hemm konsistenza. Ma jistax tagħmel logħba tkun brillanti u mbagħad logħba l-oħra, il-maġġor parti tal-logħbiet l-oħra ma tkunx. Jiġifieri ħassejna li kien hemm bżonn din it-taqliba. Kif għatlek waqt il-perjodu wara l-aħħar logħba
ta' Diċembru ħadna din id-deċiżjoni illi meta rajna li isma' lider illi d-destini għad hemmhekk li ħankunu mal-aħħar żewġ postijiet, ħadna din id-deċiżjoni, deċiżjoni kuraġġuża ħafna għax biex tbiddel tim sħiħ ġifieri u x-xogħol li tkun għamilt Taf xed nieħu pjaċir nisma' jien li għal darba Jien qed nisma' mhux nitkellem. imma jiena ħanajlu ħanitkellem għal darba ir-rispett lej bniedem bħal ġan tawlu. Għax minflok neħħew coach, neħħew 12 plejer. Kompli ġa. Proset, ma rajtam kien di. Anzi, inti rbaħtu neħħewk. Ma importax. Ma ninsewix dik daqqa, Ma importax. Imma qed nieħu pjaċir coach Malti li u proset tal-ħattarxin. Asħaddi. Ma qed naħsibha u proset tal-ħattarxin għal darba ma neħħewx coach u neħħew 12 plejer. Proset. Proset sul kassar u l-kumitat kollu. U sul kassar għadu president. Il-verità hi li tkun raġel tassum ir-responsabilità dejjem, ġifieri dik dejjem, però fl-aħħar mill-aħħar l-korri li tikollok fiduċja fix-xogħol li tkun qed tagħmel. U kif għatlek insomma. Per inti ma taqtax qalbek xintara li l-aħħar post mhux sabiħ. Post mhux sabiħ. Ismani, anka jiena ħankun onest li l-ewwel darba li għaf dis-sitwazzjoni jiena kelli xort qatt ma kont qiegħed fil-relegation battle ġifieri. Kelli dana. Però John, jiena fi ħajti dejjem. Sissa ftiċċurilu kell qed cerebral it-lajt. Mhux hekk, ġifieri. Ġan rebaħ trofi wkoll mal-Balzan. Ġifieri f'ħajti, però jiena dejjem tallimt it-trobbija tiegħi. Li nagħti inkam żiżi u meta jiġi l-maltemp tiġġielidlu. Leħfef ħaġa li twarrab, leħfef ħaġa li taqbad tajt. U toqgħod id-dar tistenna forsi ġeblek klabb ieħor witen. Però meta jiġi l-maltemp jiena dejjem trabbejt illi tiġġielidlu. U nerġa' ngħidlek ma kienx faċli li tbidda dawk ħaterġa' tibda from scratch. Però meta jkollok għal-qalbek il-klabb, meta jkollok għal-qalbek id-dirigent, meta jkollok għal-qalbek il-supporters, meta jkollok għal-qalbek taf, meta jkollok fiduċa f'dak li qed tagħmel, allura tiġġielida. U dan huwa l-istess messaġġ li aħna nippruvaw waslu l-plejers. U bekk nallaċċa ma' dak forsi li qal Ġesmond qabel, illi il-folja ddur u il-kuraġġ tal-performances, il-kuraġġ ukoll apart il-performances itwielek id-dressing room. Meta tidħol fid-dressing room u tara fajnejn il-plejers, u tara li għandhom fiduċja assoluta f'dak li tkun qed tagħmel u illi lesti li ġildu ġlida għax jekk tmur hemmhekk u daw tarhom jaħan nagħmlu sija u mmorru lem u dan ma le iridu juruk titħossa, Ġesmond żgur li jħossa, tinduna inti l-timi għat hemm, il-plejers għadin hemm, il-ħeġġa għadin hemm, iridu jistinkaw, hemm ċertu di tħossa. U dik iżżomm il-coach b'saħħtu. U dik hija importanti ħafna, Allura meta tara din ir-rieda, meta tara kif tista' tabbandunhom daw il-plejers? Kif tista'? Laqas tista' mhux sew laqas. Ġifieri, qed nara din il-ħeġġa li kemm min-naħa tal-klabb, kemm min-naħa tat-technical staff, u tara anka min-naħa tal-plejers illi kollha. U anka l-ftit in-nies li jiġu dejjem kienu wara t-tim. Eżattament. Jiena kont ma ħattarxin sija bħala plejer sija ġifra ħattarxin huwa ambjent meravigliuż. U hemm nies, mod speċjali President huwa ta' xi ħaġa kbira u dejjem jiffollowja lil-coach. U meta tibda tisma' lil Ġan. Għalhekk il-Ġan saqsejtu dil-mistoqsija. Il-Ġak, jiena Ġan ngħidlu. U hawn hija il-problema tal-futbol Malti u aħna bħala MPL irridu nisimgħu il daw in-nies. Daw in-nies la aħna l-MPL qiegħda għall-clubs. U għalhekk dal-podcast għandu jkun għan-nies bħalek, U jiena għal-plejers bħalek li għandhom il-qalb. Ħanuru lill-MPL, lill-futbol, hemm l-imħabba fih. Grazzjawkom tal-opportunità wkoll. L-ewwel punt. Grazzi ħankun onest, grazzi hija jien nista' ngħid għal Anabela, Joseph Muscat, Ġesmond Zerafa, Rodney, Simon Abela, huma nies li ħadmu Sandro, ħadmu ħafna tajjeb, defsuni raġaw li laqas kont noħlom.
Askont noħlom, u l-lum qed nħossni b'mod differenti, u sitnu pjaċir. Il-bieraħ qabżit li dema. Ħanej dissa int kontem, ma nafx tajt kas. Jien għandi tifel ta' sentejn. Asqatra futbol. Għalli fid-dar jibki tal-li naqlibulu biex nara l-futbol, biex jara l-animation. Il-bieraħ ġie, intefa bil-qiegħda fil-hospitality. Kif ruhom jisparaw iċabċab. Imbagħad iċabċab gowl u iċabċab għas jaf qed jara. U bdejt ngħid ara jien iż-żgħir tiegħi qed jara l-futbol. Dik oħra, dik reġena provajna noħol. U nexxielkom. Provajna noħol u xi ħaġa ġdida. Biex nippruvaw inżommu l-entużjażmu. Per eżempju, jiena mhux se nistħinajt, jiena dejjem niġġielet u niġġielet. L-warming up qabel il-logħba għandu jsir fil-main speech. Ilek teqret. Ili neqret, u neqpa neqret, però ma tiddependix minni. Għax coach, allora jaf xi Issa namlu mod, Ġan, inti qiegħed coach tal-Ħamrun, u jiena qiegħed coach ta' Slima. U hemm semifinal ta' trofi, u l-ground kważi mimli. Li toħroġ 45 minutes qabel għal-warming up fil-pit, ħalli ma ngħidux ikun hemm ġiex logħbiet. Ħalli ma ngħidux ikun hemm ġiex logħbiet. Ikun hemm logħba waħda, pereżempju jiena kummentajt Belt Ħamrun. U l-ground kien ippakjat. Imma kieku daw 45 minutes għamluh fil-pitch, l-atmosfera qabel il-partita ġiġat kienet kun sabiħ. Per eżempju, Belt Ħibs il-bira. Issa ħanajtu kol kontra. Kieku l-warming up sar Bord Furjana, kieku l-warming up sar fil-pitch, il-post viċin, iktar sabiħ, pero mbagħad nifhem għaw li rrid insellem il-ground tal-Ħibs. Il-ground tal-Ħibs għajja. Aħna għandna. Għax waqgħu ħafna l-open. Eżatt, għandna baby u dal-baby ħanoqtluh. Ħanoqtluh. U għaw grazzi lil-Harbenians, il-Ġezmon, li daw dejjem jaraw minn kollox. Per eżempju, fuq il-fixtures, kellna ċertu lobiet fil-ground tal-Ħibs. Il-Ħibs, għallunna ma tistgħux tilgħobu ġiex lobiet hawn. Tilgħabu logħba waħda. Illum, għallunna xi 3 timi u ma jqabel. Allura kellna nżommu logħba hemm u nitfgħu logħba oħra f'pitch ieħor. Grazzi wkoll għall-Viċi President tal-MFA, Paris, biex idaħħal il-logħbiet tagħna, irrid ineħħi l-logħbiet tal-First, jew l-logħbiet ta' Challenge League. Il-logħba li tħassret ngħidu aħna tal-ħolma tal-lasti tal-ground tal-Ħamrun. Xeba ġen biex naraw fejn se ndaħluha din logħba. Meta kien hemm ċertu players tal-klabs li kienu se jsifru. Di problema tagħna fejn qatt smajt li ħassib il-logħba iktar baxxa. Alan, Joseph, Rodney, Chris, il-manager, kulħadd. Sejtek Chris. Kull Krist li ħsieb daw l-affarijiet, issa, il-centenary, għanna centenary u koll. Imlallanna centenary. Il-nazzjonal, inna fuq xar ma nilabux. Issa ħatibda tintlab il-loba, il-Super Cup Final on Tuesday. Issa, kenna meeting Għawdex. Alan, ma Għawdex, ma Joseph, biex insibu ftejjim li meta il-klob ikollhom il-lopem jgħinuna anke finanzjarjament tal-klabs biex nitilgħu hemm. Imma kieku m'għandniex il-Ħamrun, il-Ħibs. Min jgħin il-klabs? Ikun hemm anke l-gvern jgħin. ġifieri Forsi jkunu jiġu jitilgħu lej qabel. Lawċin jgħin. Le. Għandhom żon. Forsi it-timijiet jitilgħu lej qabel. Jiġifieri dan Alan għax jiena ma tlajtx għax il-baħar jagħmel id-deni. Ew tilgħu Thursday. Tajjeb, għax inti tagħmel Baħal daqsxiex. turizmu lokali, Biex jaraw jippreparaw. fi żmien meta nasanċi kun hemm nies. għamlu l-MPL għamlu biċċa xogħol kbira. Anke jiena kont ngħid anke s-sena għaddiet li kont jgħat mal-PBS nagħmel anke kummentarju mal-PBS. Kont ngħidha li għamlu biċċa xogħol kbira biex għajmu reġgħu irreġeneraw daqsxejn interess. Anka di ta' under 16 mhumiex isemmuha ta' taħt 16 sena li jidħlu b'xejn. Iva, imma. Qed jinsew. Ma anke qed jippruvaw jagħmlu daqsxejn entertainment. Iva, tajjeb, tajjeb. Monotonija, inti tmur ground barra minn Malta, it's a match day experience jgħidula. Mhux tmur hemm rajt il-logħba
xej, forsi ikun hemm 20 min nies or whatever. Il-biraħ rajtom, qed nitkellem mal-marax, din l-ewwel sena f'ħajjitha qed tara l-futbol qed tiġi hemm u qed tieħu gost, għalti kemm kienu kwiet il-belt. Illum għalti xiġralu. Imma ħanajdlek. Imma vere, Iva ħanajdlek Kienu ħaġa. kwieti. Imma aħna pereżempju ejja nsemmi kif semmejt fil-logħba tal-ħamru. Imma ħadd ma jikteb proset il-ħaddiema tal-MPL. Proset is-supporters ta' ġixximijiet. Proset tal-pulizija li għamlu dak ix-xogħol. Proset ta' Trasbont Malta. Imma ħana ta' security, ta' security barra, ta' security. Karozz sajpoġġu ilek. Grazzi. Perfetta. Koordina kollu kulli mhix faċli. Grazzi lil-ħibs. Daw in-nies imma madonna x'kien hemm problema fuq il-lasta tal-Ħamrun. Il-manager tal-Ħamrun għalawlu l-familja kollha imma għaliex. Jiena kol ma ngħid l-aħwa. Jien illum il-ġurnata qed nikber fil-futbol. Jekk mu se jibbiżaw għan-nies li huma involuti fil-futbol, il-futbol se jispiċċa. Daw jaħdmu bxejn. Il-futbol se jispiċċa, se tispiċċa l-MPL, se tispiċċa l-MFA, all right? Se jispiċċaw il-players. Il-presidenti. Kif jifqu l-presidenti tal-klabs, kif jifqu l-presidenti tal-klabs dejjem ngħid l-ammut ħajdoqqu ili fil-funeral. Il-players iridu jħallsu. Jiena u ġan biex nikkowċjaw iridu nħallsu. L-MFA tkun MFA tat-tim nazzjonali biss. Ma tkunx tal-klabs. L-aħwa għalhekk ngħid l-MPL u l-MFA qed tagħmel minn kollox għal ġid tal-futbol Malti, għal komunità waħda li għan-nies Maltin li għandhom ir-reliġjon il-futbol Malti, il-futbol Malti ma nkunux aħna li nkissruh, ejja nikkritikaw. Jiena qisni ħadd il-programm illum jiena u l-ġannatlu x'tixtieq mill-MPL. Għax jiena minn ġan irrid nisma', għax ġan huwa involut fil-futbol, għax ġan illum tani parir li jien meta bdejt ngħidlu anka lok fil-ħodu senatu għalli jara jiena t-plejers tiegħi ma jħodux b'pjaċir bija, għalli għax il-Brażiljani ma tantx iħobbu jilagħbu fil-ħodu, mela li x'għamel li ġan għallimni oħra. Jiena ma kontx għalhekk aħna L-ewwel darba smajta di. aħna l-MPL qegħdin għall-klabs. Il-klabs qegħdin għalina. Katina. Aħna rridu nisimgħu mill-klabs. Fejn il-klabs għandhom raġun irridu ngħinuhom għax l-MPL dejjem sabithom il-klabs għax jiena naf. U fil-fatt irrid ngħid din li min issa tistgħu tibdew ħantikom in-number tiegħi personali tal-WhatsApp. U iktbu jew ibagħtu voice over x'tixtiequ u nibdew nisemmaw hawn. Kunaw xi ħabħanna u nirrispondu. Mela 784 5905 jekk tistgħu tniżluha fuq l-iskrin qiegħed għandkom 7784 5905 il-bużu. U iktbu u nistgħu niddiskutuhom hawnhekk. Għax in-nies jiena għax semmejna l-coaches, semmejna l-presidenti, semmejna l-players, semmejna qed imexxi l-grounds. Però in-nies li jiġu jaraw il-lob tal-futbol huma importanti daqshom kull oħrajn kollha. Dawk li jżommu Logħba futbol waħedha jilagħbu bejniethom ma jiswa xejn. Mela intom tistgħu tgħidulna, isma' nixtiequ hekk, hawnhekk hawn l-MPL, aħna nsemmu l-MPL, nitkellmu mal-coaches, nitkellmu mal-players, dan huwa dal-programm, dan huwa l-programm differenti mill-oħrajn. L-oħrajn tajbin, interessanti, tajjeb, u jkun hemm fejn jaqblu ma jaqblux, imma dan huwa programm ħawwaslu leħenna, kollha kemm aħna ħajkollna nisbaħ futbol. Tajjeb u fejn ma taqblux, pereżempju hemm waħda xtaqt ngħidilkom, din idea diġà qed ta' darba oħrajn, din idea smajta minn Joseph Muscat. Konna qegħdin naraw logħba futbol bħalma kien hemm il-bira hekk, nieħdu drink out ta' Sambit u naraw il-logħba.
Joseph Muscat jobot id-drojiet. Dro. Il-lobit ta' dro. Wasanna fi żmien bħalissa huwa Għandu għal żmien. xiex maġun. Imma Għax bħalissa iżomm huwa- mal-Milan. Ejja, miskin. Miskin, miskin. Boss, miskin iżomm mal-Milan. Issa huwa żmien ta' dros. Dan huwa żmien jiġu ħafna drojiet. Għax biex ma jitilfux, jgħodu naqra attenti, jgħodu lura, n-nota, qed jiġu ħafna drojiet. L-Amerika, fil-fatt, id-drojiet neħħewhom. Mela, jekk inti tkun tispiċċa drol partita, jagħtu speċi ta' penalties minn nofs il-ground. Plejer jaħrab bil-ballun u l-gobler joħroġ mill-dar u jipprova jtajjarulek. Min jirbaħ bil-penalties, jieħu żewġ punti. Ekku mux li. Min jitlef, jieħu punt. Pero, U min jirbaħ Jien il-normali. forsi xej tradizjonali ma tantx toġobni, ġifieri. Ma t-prova ċaħġa, ġdida. imma ħanajdlek. Ma kulħadd għandu Johnny, l-opinjoni tiegħi. ħanajdlek jiena, Joseph huwa bniedem. Joħlob. Qabel daw l-affarijiet li qed tajt inti għandu ħafna affarijiet f'moħħu. Per eżempju, fil-bidu kien hemm ħafna ġen ġakija fuq il-video support. Kont ħansemmija eżatti ġesus, rajt li moħħi. Tant kemm għandek Rajt li moħħi. Jien ma naqbix maħħali waqfu wissa. Dik kont ħanispjega. dik kont U jien l-iktar wieħed li għandi għal xi xnajt, għax loba l-iktar Mela wieħed. ħanalmek, qed tara minti xaġġornat. Bil-mu ħanajd Mela l-essa, għalek ħansaqsik, għajdli. Il-regol, l-affarijiet kienu li l-ewwel round ikun hemm il-video support. Issa. Biftejim mal-klabs kollha tal-Premier. Nejja, kari, jgħin. Ma issa, aħna xnajdu. Ċati tiftijem din iwa. Imma tini ċans. Għax ħanġaw nġildu bħall-antik jina u jien xadni najt, aħna edinem għal-klabs. L-klabs huma komdi li jiddeċidu isirek. Ma ġakka, digerga. Tini ċans. Għal-kem maħna nikmandaw, pero dejjem irritu kunem ftejim. Issa, mbagħad il-ftejim kien. If it-trophies jibqa il-video support, pero dik responsabilità tal-MFA. Issa, f'dar round jieqaf u anka jiena d-dejjat, jilli kien għalija kienet tiqpa tal-dejja għalix, pero fil-bidu jankunu ċari, kulħadd kien xettiku. Le, isma, jien inkluż, pero kif ħad, pero rrit nsellem anka l-Lenin Mario Sant, għamel biċċa xogħol tajba ħafna, u vera nexxiet ħa paċenzja wkoll, ġifieri li anka għamel tutorials biex ikun jista' jispjega kif taħdem ma taħdimx u naħseb li kienet tranzizzjoni kienet waħda smut ħafna. Nerġa' ngħid għax aħna vera sfortunati. L-ewwel logħba li kellna bil-video assistance aħna tħassrilna gowl li kien ikkonvalidat mir-referee dakinhar fin-92nd minute, ġifieri konna ħanerbħuha u tħassar minħabba il-video assistance. Però what's good is good and what's bad is bad. Wieħed irid jgħid illi jiena naqbel kompletament. Imma il-poplu, in-nies, aħna li konna qed naraw minn fuq it-television, min kien qiegħed hemmhekk. Kien jaf bija dili ħatiqaf. Għalhekk qed ngħidlek jien. Per eżempju, Per eżempju, jien smajt kommentaturi fuq it-television. Ara, issa, eżempju ħansemmi lilek mhux int kont, ġifieri. Sewa ħajġ. Issa ħanara wara ġak żgur sajtih il-karta hawnhekk biex jgħarf. Ma hemmx. Jibdejt imma jien qed nisma'. Għalunna. Ġifieri, lanqas il-kommentaturi ma kienu Għalhekk jien 100% kollha jafu. ġejtaw għalkemm jien ma nafx kollox. Ma taf, xeħin kollu tisma'. Pero ġess minn nismajt jien, mux għax il-klabs maridu jiex, apparently. Anka finanzjarjament. Xelle kon ġejbija u koll. Imma inti tinsix li l-finanzi t-tfaħħom fuq il-klab u koll. Qed tipprova tifhimni. L-iktar nies li batew meta ġew id-deciders minn ġej mal-ewwel sitta u mal-aħħar sitta, kien hemm ftehim ta' dawk it-tliet lobit f'kollha f'daqqa. Li aħna dnilhom daw it-tliet lobit ma jistax ikonna tliet lobit var għax maħniex kapaċi biżejjed biex it-tliet lobit għax inti taf li l-Malta video support titħafna xogħol u barra minn hekk bus expensive ukoll. Jiġifieri, però issa s-sena d-dieħla Joseph u Alan ħadmu biżejjed biex jisibu fondi, ħanajdlek John, l-aħħar l-MPL ġabet sponsor
ta' 190,000, all right, ma zammitomx għall-MPL, John. Taf x'għamlet? Qasmet il-190,000 mill-First Division sa' Third Division. Kieku l-MPL riedet tkun greedy, il-190,000 li ġabet sponsored kienet iżomma malija. Le, di-darba barra l-sena l-oħra tajna l-first, dis-sena tajna il-second Challenge. u t-third. Iġifri, għal-kem mhuwiex kampjonat tagħna, għax id-darba l-oħra u dis-sena il-klabs tal-Premier, għax il-klabs tal-Premiers, kollha Premier Clubs biex jgħinu l-ħaddieħor, m'hemmx ivvutaw qablu li s-sena l-oħra juħdu xi 15% minn iċ-ċert mill-flus. Di-darba reġgħu qablu li jieħdu l-first jerġgħu, is-second u t-third. Jiġifieri għalkemm hemm xi ftit clubs batuti finanzjarjament żgħar minn clubs oħra, xorta qablu, u bekk qed ngħidilkom jien dis-sena sar dar arranġamenti. Però xorta kien hemm min ma jafx li m'hemmx video support anka ċertu clubs għax inkun fil-VIP. Għalhekk importanti Ġesmond, illum qed tiri l-bira kellimtni u llum komplejt, u għalhekk stedintek hawnhekk għax kont importanti ħafna llum hawnhekk inti. Bil-fors, id-diskors il-laqat li jkollha l-MPL, il-messaġġ u li jkollhom il-coaches magħkom u l-clubs, il-messaġġ li jasal għand il-pubbliku. Ħalli ma nisimgħux gergir li jkollhom raġun, għadu kif gerfxu llum fil-ħodu, għada fl-għaxija, llum bil-var, għada bla-var, irridu niddiskutuhom. U għaliex? U raġuni għaliex? Forma ta' komunikazzjoni naħseb tkun Għax jekk inti eżempju minn Santa Lucia u għandek it-tifel tiegħek ilha ma' Santa Lucia, bis-saħħa tiegħek qed jieħdu xi ħaġa tal-flus żgħar. Qed tifhimni, allura importanti. Per eżempju, jiena m'għandix Facebook, però xi ħadd jorini l-kummenti u n-nies ma tihomx tort. Rajt messaġġ, qed tirranġaw biex ittellaw in-nies il-ground meta qed tagħtu l-lob fid-disa ta' billej. Huwa ġust. Ma fuq il-television mhux fid-disa flaxa jaraw. Imma, le, imma to be fair. Però midweek naħseb iktar. Imma ġust, imma ġak. X'aħna ħażinin fiha. Imma ejja nkunu ċari. Imma meta jmorru paċe fil-jisru sa' ta' fil-ħodu all right. Le, bużu l-futbol ma jeġux jaraw iż-żazaħ biss. Għaw anzjani, għaw nselmilhom minnaw jiena. U grazzi għal PBS. Li qed jagħtu daw il-lob diretti għax nintaqa' anzjani ma' niż-żoni speċjali. U anke l-ground jiġu. Ma' nies morda. Bil-bandieri. Jistennew il-logħba ta' pajjiżhom u għaw irridu ngħidu proset il-PBS. Għax il-daw in-nies qed ituhom ċans joqogħdu komdi ġo darhom. Jiġifieri il-futbol bis-saħħa ta' coach bħal Ġak, bis-saħħa ta' presidenti, improvja. Però hemm iktar. U l-iktar problema li għandna għaw Malta u dejjem ngħid hija il-mentalità. Is-support iżommu il-futbol Malti. Toqgħodx tgħidli dak u dak u dak, kollettiv, kulħadd, mela, orjhom, għejnhom, edukom u aħna mal-klabs irridu nsaqsuhom. Il-coaches xixtuqu rridu nsaqsuhom. Irridu jien fil-bidu qatt ma ninsija darba rajt xi tabella ma naf ta' xi sponsor qiegħda kważi viċin il-coach. Jo kien hemm speaker, kien hemm diretta, u kont fil-VIP kien hemm mala qatlu żman jala. Dak naħħilu l-coach minn hemm. Għalkemm dak itina ammont ta' flus, għalan qalli għandek punt. Jiġifieri inti li tikollu komunikazzjoni u dal-programm li huwa programm tagħna, nies bħal daw in-nies iridu jgħidu x'inhu jdejjaqhom u jwasslu l-messaġġ u jgħidu x'jixtiequ ma jfissirx li jekk dajr it-tazza. U anke intkom li qed tarawna. Is-semminti ġak għamel punt. Daw mill-bidu tal-istaġun sissa għadhom qatt ma labu taqali. Għaw xi Inta għamilt ieħor sabiħ, li ħajibqa' f'moħħi u ħanibqa' ngħidu. Li l-ewwel coach li sa' nejn naħseb fid-dinja din li l-coach spiċċa hija fl-aħħar post. U s-soltu
jitneħħa il-coach u nħallu l-prejers. Da, tkeċċew, tneħħew 13 il-prejer biex il-coach baqem. U di ma ninsija qatt. Il-għalix dak huwa U da jmissrom tuħil dik tal-tassa, għadi. Mandu bżon tazza. Il-tazza ġak joħoġa bl-onesta u bl-irġulija li taħ il-klab. U l-klab taħ tarxin li jena nafu dejjem kellu rispett l-coaches. U ġak wieħed minnhom. All right? U daw irridu jagħtu eżempju. Daw irridu jiena ma jfissirx qed ngħidlek jien nagħmel ħażin ma nitkeċċix tagħni, ma minix ngħidlek, anzi jekk jien qed nagħmel ħażin m'hemm bżonn tkeċċini, naqbad u nitlaq. Qed tifhimni imma bekk tajjeb, però John jiena biex għax kważi ħadd il-programm waħdi. No, importanti kien da mhux aħna hawnhekk mhux kemm il-kelma ngħidu nitħarsu. Joseph, ħanajdlek John, Joseph ma jidher imkien. Joseph anke meta kellna receptions tal-miliet. Jiġi kwarta nofsija jgħid hello, jaf jitkellem fuq kollox, għax rajt jitkellmu. Alan, dejjem preżenti għall-lob. Aħna bħala MPL f'kull logħba jrid tkun hemm xi ħadd preżenti. Hemm inti. Kenna l-problema tal-lassa tal-ħamru. Se jiġri. U hawnhekk nerġa' ngħid kif qal Alan, ir-referees ħadu daqqa. Filli kellhom lajnuna. Fatti aħna sofrejna ħafna, ġifieri aħna sofrejna ħafna, għadna kam l-logħba riċenti ġifieri daqqa psikoloġika kbira da f'minuta abbuż. Filli għandek 3 punti fidejk f'minuta, f'daqqa waħda tispiċċa b'0 points, mhix ċajta. Jiġifieri wara dak ix-xogħol kollu aħna l-players, il-klabb. Filli għandek 3 punti fidejk, daqqa waħda spiċċajt empty-handed. Tista' timmaġina l-impatt li jkollok. Jiġifieri u ma toqgħod iġġib ħafna skużi li jista' jkun li kellha effett ukoll fuq il-performance ta' l-aħħar logħba ta' kontra Birkirkara għaliex mentalment kienet jibsa ħafna. Però sfortunatament is-saġrat tpoġġi waraj, però il-video assistance almenu żgur illi kienet tgħin ħafna. U tgħin u bla ebda disrispett lejn ir-referees, però la hemm għodda li tista' tgħinhom għal xiex le, mhux qed ngħid għax mhumiex kapaċi, imma la hemm għodda u wkoll tagħti ċerta trasparenza li importanti ħafna, rajt tagħti ċertu trasparenza li dak li jkun anka forsi bla ma jrid ħsibijiet u ta' hekk għandek il-trasparenza hekk hemm l-għodda u tuża. U żgur jiena naf żgur għax anka il-ħetta referis għalli li hija milquha ħafna mir-referis ukoll ta' ġifieri. Jiena nixtieq nagħmel appellala Mario Sant li meta jkollu programm fuq it-televiżjon jagħmel statistika ta' kemm ilha l-video support u ta' kemm inbidlu deċiżjonijiet biha l-video support. U nixtieq nkun nafa. Sabiħ, imma mbagħad Interessanti, mela. Hija favur u sija konra. Tkun taf kemm kienet effettiva. Bravo. Jgħid pereżempju fi tliet il-logħba il-video support bidlet deċiżjonijiet ta' 50 darba, ta' 30 darba. U jiena ngħidlek ukoll, bażikament il-lobit kollha li rajt jiena, kważi il-ġiġkarti dejjem użawhom barra minn hekk Dejjem kellhom raġun referees. ħanajdlek oħra. Li rajt Ma jien. isma' boost dik taf kemm kruċjal pereżempju. Il-video support, aħna ngħid. fil-quarter Dejjem final. boost kellhom. Isma' Bla video support żgur li ma kellhom. boost aħna Li anka bil-video Isma' support. aħna fil-quarter final, ara kemm importanti ta' daw huma make or break decisions. Fil-quarter final kontra tal-Jubilee Cup kontra Marsa Xlok, aħna kien hemm konna xejn. U skurjaw xi lejt minute bil-video assistance. Dunaw li player kien offside. Ovvjament jien dak il-ħin diġà kont realizzajt, il-referi però kien dak kien ħajkonvalida, ovvjament jiġi ċekkjat, jien kont xorta kont nuża l-kart, però jiġi ċekkjat u ġie annullat. U spiċċajna li għaddejna għas-semifinali għax imbagħad ġifieri li kieku lajna. Ġifieri għarra kemm importanti. Però wkoll punt negattiv fuq il-video support li jiena forsi telli toqgħod attent għal kollox hija. Meta klabb
ma jkunx uża l-ġixkarti. U per eżempju qed jilagħbu ħattarxin u l-belt. U ħattarxin qegħdin fuq il-belt l-aħħar ġiex minuti. L-aħħar karta jużawha biex iwaqfu ir-ritmu ma nafx qaċċinnu tajta. Ma dik tistenni. Ma isma' ċes hemm miljun metodu kif tista' tagħmel. Mhux Taljan, l-Ingliż jibdu l-ek set players. Kollu plejer abdu buqawieċ. Imma tiskan. Kulħadd jitgħawweġ Kemm il-Maltin aħna bravi u jiena perswas bil-coaches Maltin bin-nies li hemm involuti fil-klabs. Kemm hemm nies Maltin involuti fil-futbol bravi. U hemmhekk tara il-futbol Malti. Wow, naqbel biex iktar il-klabs iwasslu il-messaġġ tagħhom. Però iwasslu l-messaġġ tagħhom ma jfissirx għax waslu messaġġ l-MFA jew l-MPL tittgħaddi bil-fors tagħhom. Dal-ment li inti ma taqbilx fuq il-futbol mhux problema. L-ikbar problema ġan li jiena u inti qed nagħbu kontra xulxin u niġġieldu ma naqblux li wara nieħdu bidejx. Mela. Importanti. Dik hija importanti. U għaw hija importanti fil-futbol għax jiena nemmen li l-MFA u l-MPL għax l-MFA biex nkunu ċari jekk aħna nitolbu biex nibdlu fixtures l-MFA tibdilha. Aħna biex nilagħbu ġo grawn ieħor ejja nkunu ċari. L-MFA għandhom il-pjan tagħhom tal-lobiet, taf ġifieri kont first division, jiena kont second, naf ġifieri biex inti tibdel. L-MPL wasset biex tagħmel ground ukoll. Issa l-MPL imma dak inħalli fidej il-boss jiena. Lemma l-boss deġa. Il-boss dejjem joħlom. Le diġà. Il-boss dejjem joħlom. Ma nixtiex ground bħal Milan jiena, x'darba mort nara ground il-Milan u John aħjar. U janka dak sajneħu. Aħjar le. Aħjar. Sajneħu. Iġifieri. Taf x'trid tinsaqsik bħal MPL. Għax kitib li xi ħadd. Mela kien hemm wieħed mar jixtri tal-logħba ħamrun belt. Ma jixtri mill-biljett, minn ground tal-ħamrun. Xtaħabel. Għax ħadu l-biljetti huma. Le, u da jiswa għal dak kitiba. 15. Kitibli, 750 u 750, 15 euro. U taħt 30 euro, għallu thank you very much, għallu il-bqija. No, nduzbal. Għetnemx għalli, xkitabu. Il-ticket mux 750 kien 15 euro kien. 15 euro 2. No, 15 euro fi għalli xaħat tal-ħamrun. 15 euro l-wieħed. Le, ma kellu zbal. Għallu zamli, 30. għallu le, dakke, 30, għallu No. dakka biex tejni il-klab. No, Għallu jak jien kontra l-ħamru, kif għandi nejni il-klab tal-ħamru. Ma jekku Għallu li dika, Imma jekku- ftejn, Ma għax naħseb importanti għal- nejdu għal- għadin. Ma tini ċans. Iwa, ma- Beħħawhom ifim. Imma vera tista' tiġi din kulħadd. Aħna natu. Jew ħamru Nobel biss. Dan iddeċidew li l-Belt u l-Ħamrun jixxu l-biljetti u biħom. ħamru Nobel biss. Ħamrun, le, ġilija minnija oħrajn, ma timijiet oħra, ija. Issa, u daw il-klabs, bus, l-ewwel bijaw per eżempju, l-dawk in-nies li huma membru. U fair enough. Għax jekk inti qed il-klab bħala membru, inti għandu jkollok inċentiv li inti l-ewwel li tieħu biljetti. Naqbel. Qed tifini u l-belt u l-ħamru u qed ngħidlek għax kellimt ma' xi ħadd tal-ħamru. U jekk da qed jgħid li da mhuwiex supporter. Jien kif kitibli. Ma tini ċans. Li mhuwiex tal-ħamrun da. Mela kif ma rix il-biljetti ma inti l-ħamru? Għax ma tafx. Ma sajt tal-ħamrun bil-forsi li tidħol. Ejwa. Ma Għalli noqgħod nara mhux għalli x'kiteb. Ma naħsibx li l-ideja għali li kollok supporter ta' Li tmur il-gram. Għalkemm L-Ingilterra jkaċċuk il-barra. għalkemm kellna problema l-bieraħ fuq daw l-affarijiet ukoll. Tara jiġru. Imma ġid. Però jiena meta ċempilli xi ħadd biex jaraw il-min se jħallsu fuq il-biljetti li tajnihom u tkellimt mal-boss malan u għalinna ħarsu l-MFA saqsejtu kemm beħħaw il-biljetti u għalli 15 euro. Il-wieħed. Il-wieħed. U tant kemm hu hekk, il-biljetti il-belt ma beħħuhomx kollha. Kien Il-belt baqalhom 200. 1050 bijawu. Ma naf. Skonda, xi ma morx. Ma nidħolx Jiem fiha. xejn. Imma tkellmt ma' xi ħadd tal-belt. Il-belt record ma beħħawhomx kollha. Kien baqalhom xi kruċata. U l-ħamru record ma bijawhomx kollha. Meta tkellimt ma' daw it-tnejn min-nies separati,
Għallu li forsi jollejni jom ftit, għatlu mi jollejtum ftit, jek ħattu inċentif minnhom, mux għal-klab. Il-klab, skuż, forsi għalaw 2 euro minnhom daw, pero forsi dal-persuna għandu punt. Law mhuwiex supporter ħamruniru marjixi mant il-ħamrun, pero l-ħamrun għamlu il-faċlaw kollu. Għax kiku ma xarrax mant il-ħamrun, ma kienx iżid biljetti, allura tom inċentif biex tok il-biljett. Iġifiri dawn, pero aħna jekk il-klab. Imbagħad immorru naraw xi roba l-Italja u l-Ingilterra, nofqu 200-250, jew tmur ta' Spanja, titla fl-20 solar, titromba biex tara daqs nemlu, tifhem dak okej. Imma rajna plejer ta' Real Madrid. Rajna ħiġi. Jiena minix dilettent tal-futbol ta' barra. Jimma mhux. Però tifhem ukoll kulħadd għandu l-limitazzjoni tiegħu. Ringrazzjaw l-supporters li jiġu, ninkoraġġixxu li jiġu iktar, jiġifieri jiena ħaltarxin anke minkejja li forsi t-tim ma jkunx jgħattaj. Ta' Rom bħal bira, fil-kesħa, fil-xi tal-bira, bil-bnadar, fil-boros tal-plastik. Jek isma jek immut il-support u għol ta' ġviri. Supporters clubs u manis ta' denji li jkun. Għanna bżon nġibu għamaw u kol. Rridu nitkellmu għaw u kol. Nitkellmu maħħokum u kol. Għax daw il-supporters clubs. Sa jimbidel l-istil l-ħar soluzzjoni tagħhom u jiena ngħidilhom mill-qudiem żgur serħu raskom li l-MPL se tintaqa' magħkom biex naraw is-suġġuramenti tagħkom x'tixtiequ u fejn ħankunu ta' għajnuna ħassibuna dejjem. U l-MPS sa tkun parti mill-podcast sa nibdew nistiednu lis-supporters. Is-supporters u niddiskutu. Sariħin, x'anka u sariħin. Aħna jien mod speċjali Jacques, tebmen li tagħmilha? Li ku waqaft żgur, jiġifieri li ku waqaft żgur, jiġifieri nemmen kif għatlek iktar ma jiena dejjem mallem li iktar ma jola l-mowġ, iktar tikkumbatti, jiġifieri dejjem f'kollox fil-ħajja, però speċjalment fil-futbol, jiġifieri nemmen ħafna għax nemmen fil-kapaċità tal-plejers, nemmen f'kollox, jiġifieri fil-klabb ġenerali, ovvjament mhix faċli, mhux qed ngħid li faċli, però li hu żgur illi ħankun għadin nagħmlu minn kollox u nagħtu kollox bl-aktar onestà, bl-aktar mod professjonali u bl-aktar ħidma li possibbli. Grazzi ħafna, proset ta' xogħol li tagħmel għall-futbol Malti u għat-tim tiegħek ta' ħaltaxin u ta' tim soħra li kont magħhom qabel. Proset tal-li wassalt messaġġi tajbin ħafna, messaġġi pożittivi u narġa' ngħidilkom 77845905. Iktbu, ibagħtu voicemail ħalli tkunu parti minna u ħanibdew nistidnukom lilkom ukoll. Grazzi kollha, tarawna bħallum ġimgħa. Ħanibdew nagħmlu il-ġimgħa issa, għax il-ġimgħa l-erba' qed ikun hemm il-logħbiet. U l-ġimgħa sibni ħaħjar donnu, ħanippruvaw. Jekk ma toġobkomx, iktbunna u nibdluħna. John, grazzi lilek, proset li rġejt narak fil-futbol, memories sbieħ. Bħalek importanti għal-futbol Malti għax dejjem kont viċin il-plejers, Jack nawguralek. Grazzi lilek Ġess. Taqtax qalbek, bniedem kapaċi, bniedem għandek ċertu livell u naħseb fl-aħħar ħatitħaq. Tinkwitas lilek u kulħadd. Jien nawguralek li titħaq. U inti titħaq dejjem. Qatt ma nafek ma titħaqx. Ciao.